Il-ħadd it-tajjeb, illum id-29 ta' Ottubru nilqakom għal din il-qudiesa mill-Kappella tas-Sorijiet tal-Karità f'Ħalbalzan. Imexxi l-qudiesa tal-lum l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi bil-partiċipazzjoni tal-Kongregazzjoni tas-Sorijiet tal-Karità. Fl-isem tal-Missier u tal-Ipernu tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Flimkien qegħdin illum niċċelebraw din l-Ewkaristija mid-dar hawnhekk tas-Sorijiet tal-Karità Ħalbalzan. Qegħdin nirringrazzjaw il-Alla tal-ħidma tal-Kongregazzjoni tas-Sorijiet tal-Karità. Llum se nisimgħu propju fl-Evanġelju fuq il-kmandamenti l-kbir tal-imħabba u dawn is-sorijiet iġibu f'isimhom stess dak li hemm illum fl-Evanġelju. Sellem il daw kollha preżenti hawnhekk għal din il-quddiesa, daw kollha li qegħdin segwuna mit-televiżjoni u midja soċjali u nistedinkom biex nieħdu sehem illum f'din l-Ewkaristija flimkien b'talba lil Alla biex iberikna, biex iħarisna, biex jigwidana fil-ħajja tagħna ħanistgħu ngħixu dejjem kif jixtiequ minna, biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Int li rid tmut għalina fuq is-salib Kristu ħniena. Int li rġajt taħtinna it-triq tas-sema mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-ora ta' smawiet u paċi flat l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej jibben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Inti tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi d-dnubiet tad-dinja ilqa tal-btana. Inti li qed fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu.
O Alla ta' dejjem tista' kollox kattar fina il-fidi, it-tama u l-imħabba. U għamil li nħobbu l-kmandamenti tiegħek biex ikun jistħoqilna dak li twedna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Esodu. Dan jgħid il-mulej. La taħqarx il-barrani u la taksux għax intom ukoll kontu barranin fl-art tal-Eġittu. La taħqrux l-armla jew l-iltiem għax jekk taħqruhom u huma jsejħuli jien żgur nismagħha l-għajta tagħhom. U l-qilla tiegħi tixel, neqritkom bix-xabla, u n-nisa tagħkom u jormlu, u wuliedkom jisfaw il-tima. Jekk inti tislef lil xi fqir mill-poplu tiegħi, iġġib xruħek miegħu bħala wieħed sellief u toħodlux imax. Jekk lil-lajrek toħodlu l-libsa tiegħu bran, għatilu lura qabel inżul ix-xemx, għaxu dik biss għandu biex jitatta, dik biss lata ta' ġismu, inkella fiex tridu jorqod. Għax jekk isejjaħli jiena nisimgħu, għax jien ħanin. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajl lill-Alla. Salm responsorjali. Najdu flimkien. Inħobbok mulej qawwa tiegħi. Inħobbok mulej qawwa tiegħi. Il-mulej blata tiegħi. Fortizza u ħellis tiegħi. Inħobbok mulej qawwa tiegħi. Alla tiegħi. Sur tal-ken tiegħi u tarka tiegħi. Qawwa tas-salvazzjoni tiegħi u ken tiegħi. Insejjaħ lill-mulej li hu ta' min faħru u nkun meħlus mill-edewwa tiegħi. Inħobbok mulej qawwa tiegħi. Ħaj il-mulej, imbirek u l-blata tiegħi. Ikun infaħħar Alla tas-salvazzjoni tiegħi u jkabbar ir-rebħ lis-sultan tiegħu, juri mħabbtu mal-midluk tiegħu. Inħobbok mulej qawwa tiegħi. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawla Apostlu lit-Tessaloniki. Ħuti, intom tafu kif ġibna ruħkom meta konna fostkom għal ġid tagħkom. Intom sirtu tixfu lilna u l-mulej billi l-qaltu l-kelma fost ħafna taħbid bil-ferħ tal-Ispirtu Santu. Ek, intom sirtu mudell għal daw kollha li jemmnu f'Maċedonja u Aklajja. Mhux biss il-kelma tal-mulej ħarġet minn għandkom u nxterdet f'Maċedonja u Akajja. Imma l-fidi li għandkom falla nxterdet ma' kull imkien, b'mod li aħna ma għandna għalfejn ngħidu xejn. U ma stess jgħidu x'laqa kellna għandkom u kif dorna lejn Alla u xlaqna l-idoli biex taqdu lill-Alla ħajju veru u tistennew ġej mis-sema lill-Ibnu li hu qajjem mill-imwiet. Ġesu li ħelisna mill-korla li ġejja. Il-kelma tal-mulej.
xi ħadd iħobbni ħares kemm ftijajt il-mulej u missieru jħobbu u aħna niġu u namru għandu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien il-Fariżej meta semgħu kif lis-Saduċej kien saddilhom ħalqhom inġabru madwaru. U wieħed minnhom għaref fil-liġi għamilu din il-mistoqsija biex iġarbu. Mallem li mu il-kmandament il-kbir fil-liġi. Qallu Ġesu, ħobb il-mulej Alla tiegħek qalbek kollha, bruħek kollha u moħħok kollu. Dan hu il-kmandament il-kbir u l-ewwel wieħed. U t-tieni jixfu, ħobb il-għajrek bħalek innifsek. Dawn iż-żewġ kmandamenti huma l-qofol tal-liġi kollha u tal-profeti. Il-kelma tal-mulej. Mallem li ma hu il-kmandament il-kbir tal-liġi. Din il-mistoqsija li għamlu lil Ġesu ismajna fl-Evanġelju llum kienet fi żmien Ġesu mistoqsija li għamlu l-orrief biex jażlu liema fost il-kmandamenti kien l-iktar wieħed importanti. Kellhom diversi liġijiet u kmandamenti kien hemm il-fuq minn 600, uħud jgħidulek x'għandek tagħmel, u oħrajn x'm'għandekx tagħmel, u kienu jieħdu ħanejtek jiddelettaw jagħmlu din id-diskussjoni biex jarfu li mu il-kmandament l-iktar importanti. U Ġesu provaw idaħluh f'din id-diskussjoni. Imma Ġesu flok jażel wieħed jażel tnejn u jaqgħadhom flimkien. Ħobb il-mulej Alla tiegħek qalbek kollha, bruħek kollha, b'moħħok kollu, dan hu l-ewwel. U miegħu jaqgħad it-tieni ħobb il-għajrek bħalek innifsek. U jgħid kollha jinġabru hawnhekk f'dawn iż-żewġ kmandamenti. Sa lilna illum x'inhu il-messaġġ li jagħtina Ġesu meta jaqgħad flimkien dawn iż-żewġ kmandamenti. L-ewwel nett jurina illi l-imħabba għandha tkun li tmexxina anke fil-ħarsien tal-kmandamenti ta' Alla. Meta nisimgħu l-kmandamenti mhumiex bħal liġijiet li b'xi mod ieħor joħolqu fuqna peace, isek xi ħaġa li qed tiżdied mal-piżijiet li għandna fil-ħajja u trid tagħmel hekk sempliċiment għax bil-fors. Jekk inħarsu b'dan mod li l-kmandamenti ta' Alla nkunu tlifna dak li hu l-iktar essenzjali. Li Ġesu enfasizza jiġifieri l-imħabba li għandha tmexxina biex inħarsu l-kmandamenti ta' Alla. Hija l-imħabba lejh u lejn l-oħrajn. Meta narfu għalhekk kif ngħixu l-imħabba, inkunu tassew qed nosservaw il-kmandamenti ta' Alla. Anki dak kollu li għandna nagħmlu bħala nsara hu pereżempju il-quddiesa. Aħna nafu li bħala nsara għandna nieħdu sehem fil-quddiesa tal-ħadd min ikun b'saħħtu naturalment.
min ikun ma jiflaħx jagħmel tajjeb isegwiha fuq it-televiżjoni jew il-midja soċjali, ma min ikun b'saħħtu għandu jieħu sehem fil-quddiesa fil-Knisja. Imma altru tħares li l-quddiesa sempliċiment bħala obbligu għax bil-fors. U altru tħares lejha bħala l-laqgħa tagħna ma' Alla li hu mħabba li jrid jaqsam l-imħabba tiegħu magħna, speċjalment fl-Ewkaristija li hija l-ikbar don ta' mħabba, ħalli jimlilna ħajjitna b'din l-imħabba u nistgħu mbagħad ngħixuha mal-oħrajn. Ara kemm hu sbaħ meta aħna niftakru li hija l-imħabba li tmexxina. U allura mhux isna nħarsu lejk mandamenti jekk tista' teħles aħjar, jekk tista' teħles minnhom aħjar, imma anzi hija l-imħabba li tgħinna biex narfu kif nosservaw il-kmandamenti ta' Alla. It-tieni ħaġa li nara jien anki f'dan l-Evanġelju llum huwa kif Ġesu għaqqad flimkien l-imħabba lejn Alla u l-imħabba lejn l-oħrajn. B'mod li ma tistax tifridhom jekk trid tgħix verament bħala disċiplu ta' Ġesu. Għax kultant ikun hemm min jifridhom. Hu pereżempju min jgħid isma' jien irrid inħobb lill-Alla għalhekk nitlob ngħaddi ħin fit-talb u nipprova kemm jista' jkun nagħmel anki id-devozzjonijiet tiegħi reliġjużi, imma mbagħad meta jmur id-dar iġib ruħu ħażin, qed ngħid mod ta' sistema dan, iġib ruħu ħażin mal-mara mat-tfal u jimmaltrattom jew inkella fuq il-post tax-xogħol. Jew inkella anki jagħmel dak li m'għandux jagħmel, serq, diżonestà fuq il-post tax-xogħol. Hemmhekk il-Mulija tgħidilna, inti ma tistax tħobb il-Alla u ma tħobbx ukoll lil proxmu, ġifieri bil-mod kif qed iġib ruħek qed ikun ta' dannu għall-oħrajn ta' madwarek jew in-nies l-oħra. Hemmhekk laqas tkun vera qed jgħid Ġesu l-imħabba lejn Alla. Hu l-estrem ieħor ta' xi ħadd li jgħidlek jiena nħobb il-proxmu imma tgħidlix nitlob jew mur qudies dan l-affarijiet m'hemmx għalfejn nagħmilhom, l-ewwel li tħobb il-proxmu. Meta tirraġuna hekk qed tgħid ninqata' mill-lajn tal-imħabba l-aqwa ninħobb. Minti biex tħobb verament trid din il-qawwa li tiġi minn Alla, din l-imħabba li ġejja minnu. Għalhekk importanti li aħna dejjem naqdu flimkien kif għamel Ġesu u enfasizza l-imħabba lejn Alla u l-imħabba lejn l-oħrajn. Mbagħad narfu li l-imħabba irdu ngħixuha fil-prattika. San Ġwan jgħid fl-ewwel ittra ma nħobbux bil-kliem u tpaċpiċ imma bl-emil u sewwa. Huwa fil-prattika tal-ħajja ta' kuljum li aħna ngħixu l-imħabba. U nixtieq llum nenfasizza kif l-imħabba nuruha propju bl-affarijiet iż-żgħar tal-ħajja ta' kuljum. Mhux qed nistennew xi okkażjoni li tiġi darba kultant li fiha inħobbu, imma rridu nibdew fl-affarijiet iż-żgħar. Hawnhekk qegħdin fil-post tas-Sorijiet tal-Karità. Sorijiet tal-Karità kongregazzjoni li twaqfet fl-1799 Santa Giovanna Antida Ture, propju ftit wara ir-Rivoluzzjoni Franċiża. U waqfet hi kongregazzjoni li hija għandha l-intenzjoni li tagħmel rivoluzzjoni ta' mħabba mal-fqar, mal-morda, mat-tfal ukoll. Dik kienet l-intenzjoni, l-ħsieb ta' twaqqif ta' din kongregazzjoni u tant għamlet ġid tu dawn is-snin, inkluż Malta, hawnhekk hawn preżenti anki diversi sorijiet u minnhom mimlijin bil-omor bħajja kbira ta' servizz ta' mħabba tul is-snin. Kemm hu sabiħ
li aħna niċċelebraw din l-imħabba illi għexu u li qed jgħixu dawn ir-reliġjużi. Ma naturalment ir-reliġjużi stess juruna kif din l-imħabba tgħixha propju fil-ħajja ordinarja. Reliġjużi fil-komunità, aħna wkoll id-dar ma' dawk qribtana fil-familja, hemmhekk irridu nibdew ngħixu l-imħabba. U allura billi nisimgħu il-xulxin, billi ngħidu kliem ta' apprezzament u ta' inkoraġġiment il-xulxin, billi nkunu hemm fil-momenti ta' tbatija ta' xulxin, nkunu preżenti, billi narfu kif nistgħu nagħmlu l-ġid anki b'affarijiet iż-żgħar, billi kultant nieħdu paċenzja b'xulxin, billi naħfru kif għallimna Ġesu. Tindunaw dawn huma affarijiet tal-ħajja ta' kuljum fejn nistgħu tassew u għandna ngħixu din l-imħabba illi għallimna Ġesu. Meta ngħixuha hemmhekk nindunaw bil-ġmiel tal-imħabba kif ħajjitna tkun is-sabiħa u l-ħajja ta' dawk li jmissu magħna issir ukoll isbaħ. Niftakru dak li qal San Ġwan tas-Salib. Fit-tmiem ta' ħajjitna, fl-għabex ta' ħajjitna, se nkunu iġġudikati fuq kemm ħabbejna. Tolbu l-Mulej llum til-grazzja li jimlilna ħajjitna bl-imħabba tiegħu u jgħinna biex ngħixu dejjem l-imħabba leħ u l-imħabba lil oħrajn. Se nagħmlu flimkien l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx, u f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Ibn waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn daw, l-Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-Missier u bieħsar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħanġissem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-wiet kont il-kotba mqazza. U tella s-sema u qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-satna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mlejlijat il-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li meqjum u weġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fom il-profeti u fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika nistqar ma'mudija waħda l-maħfra ta' tnubiet, nistenna l-qama mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Iju issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli twassal l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha li tolbu. Imlilna mulej ħajjitna bl-imħabba tiegħek u għejna biex ngħixu dejjem l-imħabba lejk u l-imħabba lejn l-oħrajn li tolbu. Tolbu għas-sorjiet tal-karità l-kongregazzjoni kemm Malta kif ukoll anke mad-dinja kollha nitolbu biex din il-kongregazzjoni tkompli tkun xhieda tal-imħabba kbira lejn Alla u lejn il-bniedem fil-bżonn nitolbu. Nitolbu għall-morda kollha fit-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbu għal dawn kollha li qegħdin jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Nitolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi fl-Ukrajina, għal paċi fl-Art Imqazza, fil-Palestina u fl-Iżrael. Nitolbu għal dawk kollha li huma vittmi tal-vjolenza, tal-mibeda,
tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu għal Papa Franġisku u l-isfijiet u nies oħra miġburin għas-sinodu bħalissa Papa Franġisku se jagħmel l-eluq ta' dan is-sinodu għal din is-sena. Nitolbu biex minn dan is-sinodu joħroġ ħafna ġid ukoll u l-Ispirtu Santu jkompli jġeddet il-Knisja jmexxiha fi triq tas-sewwa. Nitolbu għal dawk kollha illi sofrow it-telfa ta' xi ħadd għażiż għalihom, speċjalment ukoll f'dawn l-aħħar żmien. Tolbu biex il-mulejja il-mistrieħ ta' dejjem, il-min għadda l-ħajja ta' dejjem u l-faraġ lill-familjari nitolbu. Mulejja l-tagħna l-qattal li qed tagħmlulek illum u żommna dejjem fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares mulej li din l-offerta li qegħdin nagħmlu lill-kobor tiegħek biex is-servizz tagħna jkun tal-akbar glorja għalik bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U ħenna lina fil-miżerji tagħna u oġbu jitwieled minn verġni. Mit fuq is-salib biex jaħlisna mill-mewt ta' dejjem u x-xox tal-ħajja biex jagħtina l-ħajja bla tmiem. Għalhekk mal-anġli mal-arkanġli matroni mad-dominazzjonijiet maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intendu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-semawt u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, wasanna fl-ogħla tas-semawit. Mbirek minn ġej f'isem il-mulej, wasanna. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet.
għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-meeting kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, imkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jiena talilek Alla missi li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Iju flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum matina llum, affrinna dobietna bħalma naffru minnu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlissna mid-deni. Eħlissna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li jett l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu il-paċi li xulxin. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet. Dan hu il-ħaruf ta' Alla. Dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf.
Nitolbuk mulej li s-sagramenti tiegħek jagħtuna il-grazzi li fihom jinsabu biex il-qudiem niksbu fis-sewwa dak li issa qegħdin nagħmlu taġbijat bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Wasalna fit-tmiem din il-quddisa tal-lum il-ħadd mill-Kappella tas-Sorijiet tal-Karità f'Ħalbalzan. Din il-kappella tagħmel parti mill-Kunvent tas-Sorijiet tal-Karità, ordni li għandha bosta kunventi oħra madwar Malta u f'4 kontinenti fid-dinja. Huma attivi ħafna fl-artijiet tal-missjoni fil-qasam tas-saħħa u fl-edukazzjoni tat-tfal, żgħażagħ u familji. Din il-kongregazzjoni twafqet minn Santa Giovanna Antida Touré f'Franza fi żmien ir-Rivoluzzjoni Franċiża. Is-Sorijiet tal-Karità waslu Malta fl-1868 fuq talba tal-Gvern u kienu ntalbu jidħlu fl-isptarijiet u fl-orfanotrofji ta' dak iż-żmien. Minn barra l-edukazzjoni, il-missjoni tas-Sorijiet tal-Karità hija miftuħa għal kull tip ta' servizz li bniedem vulnerabbli, fosthom nisa vittmi tal-prostituzzjoni, ħabsin u vittmi tal-vjolenza domestika. Nixtiequ ninfurmawkom li l-Arċidjoċeżi ta' Malta qed tilqa' ordnijiet minn qabel għad-djarju l-ġdid tagħha s-sena 2024. Id-djarju li huwa bil-Malti jinkludi l-iskrittura u l-qaddis tal-jum, riflessjonijiet u dati tal-festi f'Malta u għawdex fost l-oħrajn. Biex tordna l-kopja tiegħek, żur knisja.mt/djarju. Grazzi tal-inaqgħadtu magħna, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.